Il-Partit Nazzjonalista fi stqarrija qal li jrid li Malta jkollha l-aqwa relazzjoni possibbli maċ-Ċina għaliex għalkemm Malta u ċ-Ċina huma pajjiżi differenti fil-kobor u fil-pożizzjoni ġeografika tagħhom, hemm ħafna setturi li jgħaqqdu liż-żewġ popli. Il-Kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delia għal dan meta laqa delegazzjoni tal-Partit Komunista Ċiniż, is-CPC, imexxija minn Hao Ping. Adrian Delia qal li hemm bosta opportunitajiet ta' kooperazzjoni bejn il-Malta u ċ-Ċina u kif l-ikbar riżors għaż-żewġ pajjiżi huma n-nies. U enfasizza kif il-Partit Nazzjonalista iħares lejn iċ-Ċina bħala pajjiż ġgant ekonomiku fid-dinja b'soċjetà moderna. Dr. Delia wara l-apprezzament tiegħu għall-ħidma li ċ-Ċina qed tagħti f'kontribut determinanti u tkun xprun għall paċi u l-istabilità globali. Is-Sur Hao Ping min-naħa tiegħu ringrazzja lil Adrian Delia għall-okkaljenza li ngħatat lid-delegazzjoni Ċiniża filwaqt li fakkar kif għaddew snin twal minn meta ġew stabiliti relazzjonijiet bejn iż-żewġ partiti. Huwa qabel ma' Dr. Delia li Malta u ċ-Ċina għandhom ħafna similaritajiet u li hemm bosta setturi fejn iż-żewġ pajjiżi jistgħu jikkoperaw aktar. Id-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista kienet magħmula mill-Kap tal-Partit Adrian Delia, il-Viċi Kapijiet Robert Arrigo u David Aġus, il-kelliem għall-affarijiet barranin Karm Mifsud Bonnici, is-Segretarju Internazzjonali Roslyn Borġnajt, il-President tal-Kunsill Amministrattiv David Stellini u l-President tal-Kumitat Eżekuttiv Mark Anthony Sammut.